baqa jsuq għal fuqu għal 3 darbiet. Dan ħareġ mill-kompilazzjoni tal-provi kontra Denzel Farrugia li jinsab mixli b'attentat taqtil e kif il-vittma għaraf lill-akkużat fl-awla u xed dwar l-inċident violenti li allegatament seħħ f'nofs ta' triq fil-Gżira. Fi xhieda tiegħu il-vittma qal li l-aggressjoni bdiet wara li Farrugia kien qed isuq b'mod perikolus u allegatament laqatlu l-karozza u spjega li mar ikellmu bil-kwiet iżda sostna li Denzel Farrugia immedjatament aggredih u 2 spiċċaw fl-idejn. Il-vittma qal li fħim minnhom Farrugia tela lura fil-vettura tiegħu u beda jsuq għal fuqu b'kollox għal 3 darbiet. Skont ix-xut iż-żagħżugħ mill-marsa saqu r-riversi għal fuqu biex jipprova jolqtu. Imbagħad Denzel Farrugia dar dawra mal-blokk, niżel mill-vettura tiegħu u daħal f'dik tal-vittma. U għaxet ukoll li Farrugia ċempel lil xi persuna oħra li mbagħad waslu fil-post. Skont il-vittma dawn allegatament qabdu jtuh, tefgħuh fuq il-bonit tal-karozza u komplew jattakkawh. Farrugia allegatament beda jaqbes fuq il-vettura u uża helmet biex ikompli jkissirlu l-karozza u f'dan il-punt ħarab lejn ix-xatta li xbeża illi ser jolqtuh. Matul is-seduta d-difiża għamlet talba l-ħelsien mill-arrest iżda l-prosekuzzjoni oġġezzjonat minħabba temperament tal-akkużat. Wara li semet l-argumenti taż-żewġ partijiet, il-qorti ċaħdet it-talba l-ħelsien mill-arrest biż-żagħżugħ mill-marsa jinżamm arrestat. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ qed titmexxa mill-ispettur Charlon Borg flimkien mal-avukati Clive Caquelina u Kylie Bonnet mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Farrugia qed jidher għalih l-Avukat Charles Merċieqa. Farrugia qed jaffaċċja akkużi separati dwar traffikar ta' nisa Kolombjani għal prostituzzjoni u li kien imexxi żewġ bridel f'Malta flimkien ma' persuni oħra.